Kif tittaljem oħra eluf ta' studenti u edukaturi se jirritornaw lura lejn l-iskola u istituzzjonijiet edukattivi oħra, Transport Malta nidiet pjan biex titnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku matul l-aktar ħinijiet kritiċi tal-ġurnata. Waqt sessjoni mal-ġurnalisti, rappreżentanti ta' Transport Malta qalu li f'dan kollu hemm kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet oħrajn, fosthom il-Pulizija, Infrastructure Malta u l-Kunsilli Lokali, dan biex mhux biss jitnaqqas il-ħin ta' stennija fit-traffiku, imma ħalli wkoll jinstabu soluzzjonijiet aktar fit-tul. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kurt Farrugia spjega li fost l-ewwel deċiżjonijiet li ttieħdu kienu li b'effett immedjat ġew imwaqfa kwalunkwe permessi ġodda ta' xogħlijiet fit-toroq li huma qrib l-iskejjel jew toroq maġġuri li jista' jkollhom effett fuq it-traffiku kemm f'raħal partikolari u anke f'toroq maġġuri f'pajjiżna fl-aktar ħinijiet kritiċi mis-6 ta' filgħodu sa' 9:30 ta' filgħodu. Ma dan, Transport Malta qed jikkonsulta mal-kunsilli lokali biex ma jkunx permessibbli li jkun hemm toroq magħluqin minħabba lifters jew cranes li jkunu ta' żgombru fit-toroq fl-aktar ħinijiet kritiċi. Intqal li sar ukoll xogħol ta' aġġustament f'diversi postijiet li mhumiex maġġuri imma kruċjali. Sa dan it-tant Farrugia spjega ma' News il-ħidma mill-lat ta' infurzar kif mill-ġimgħa d-dieħla wkoll se naraw ħafna iktar uffiċjali ta' traffiku fit-toroq biex jimmaniġġjaw it-traffiku. Min-naħa l-oħra mill-lat ta' infurzar se jkollna madwar 55 uffiċjal mal-junctions importanti da flimkien ukoll mal-leża u l-pulizija li ħajkun qed jieħdu ċertu punti kritiċi oħrajn sabiex anke fit-toroq ikonna ħafna iktar flow u ħafna iktar manager ta' traffiku aħjar. Kif ukoll ħajkonna uffiċjali bil-muturi li ħajkun qed jagħmlu patrolling anke sabiex jekk ikun hemm aċċident fit-toroq kemm jista' jkun inċaqalquhom malajr. Transport Malta se tkun qed tipprovdi wkoll servizz ta' tow truck bla ħlas f'każ ta' vetturi wieqfa fit-toroq. Ġi rimarkat li jekk xufiera ma jimxux mal-liġijiet stipulati tat-toroq Maltin se jkunu qed jittieħdu l-passi meħtieġa bil-liġi. Spunt importanti li ħareġ kien li l-infurzar se jkompli jsir ukoll fuq il-veloċità tal-vetturi minħabba s-sigurtà tat-tfal li jkunu qegħdin barra l-iskejjel fil-ħinijiet ta' filgħodu u wara nofsinhar. Se jkun hemm mezzi avvanzati bħal apps biex Transport Malta jikkomunika aħjar man-nies bi 3 binarji partikolari fosthom aġġornamenti tat-traffiku fuq ir-radju, fuq il-midja soċjali u kampanji edukattivi. Kurt Farrugia enfasizza kif il-priorità ta' Transport Malta hija li tissalvagwardja l-interessi ta' dawk kollha li jsuqu u jiffjaġġaw fit-triq filwaqt li l-istudenti, il-ġenituri u l-għalliema jkunu jistgħu jivvjaġġaw lejn u mill-iskola b'mod effiċjenti u sigur. Double parking, parkjar ħażin, dak li jkun iwaqqaf il-flow ta' traffic, allura jkun qed iweġġa biex ngħidu hekk il-flow ta' traffic u jwaqqaf il-flow ta' traffic. Hemmhekk fejn naħseb illi permezz ta' edukazzjoni u anke nfurzar ovvjament dak li jkun qed jgħin illi t-traffiku ma jiġġamjax. Dawn affarijiet illi ħankunu qed nagħmlu b'mod kontinwu mhux biss għal back to school jew minħabba ritorn lura ta' tfal fl-iskejjel imma anke matul is-sena.